Miet l-eks Ministru Laburista Edwin Grech fl-età ta' 94 sena, politiku li bejn l-1996 u l-1998 serva bħala Ministru għal-ħarsin soċjali. Edwin Grech twieled f'Ħalluqa fl-1928 u kien oriġinarjament għamel il-kors ta' spiżjar, għalkemm imbagħad gradwa bħala tabib u speċjalizza fil-ġinekoloġija. Apart il-ħajja professjonali tiegħu fis-settur mediku, l-professur Grech kien attiv fl-edukazzjoni u mill-1978 ngħata rwol ta' dekan tal-Fakultà tal-Mediċina. Aktar tard imbagħad fis-snin 90 kien ikkontesta l-elezzjoni ġenerali fuq id-19 distrett elettorali. Il-mewt tal-professur Grech tħabbret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi iddeskrivih bħala raġel li dejjem emmen f'ideal. Wasosna li l-professur Grech kien persuna illi ispiraħ bniedem illi għamel il-ġid iżda illi pattulu bl-ardeni illi seta' jkun. Dan għaliex l-Edwin Grech qatlulu lil bintu Karen permezz ta' ittra bomba fl-eqqel ta' turbulenza politika ta' snin 70. Bomba illi kienet indirizzata lilu qtil illi lit warajh sallum il-ġurnata għadha mhux magħrufa. Edwin Grech kien professur tal-ostetrija u l-ġinekoloġija u mill-1977 sal-1987 kien direttur tad-Dipartiment tal-Ostetrija u l-Ġinekoloġija fih dan l-Isptar Salluqa. Huwa jibqa' magħruf ukoll għal metodi ġodda ta' tagħlim kemm kliniku kif ukoll teoretiku u kien strumentali sabiex id-dipartimenti kliniċi kollha ikollhom għarfien mill-universitajiet u kunsilli mediċi barranin. Prim Ministru Robert Abela f'messaġġ fuq il-medja soċjali sqar li dak li jagħmel il-professur Grech għal pajjiżna mhux se jintesaqat. Filwaqt illi l-Speaker Angelo Farrugia sellem il-memorja tiegħu u l-ħidma li wettaq fil-Kamra tad-Deputati fis-7 u 8 leġislatura bejn l-1992 u l-1998.